Fil-leġislatura li jmiss għalhekk se niżguraw li nżidu iċ-Children's Allowance b'90 € fis-sena għal 5 snin. Jiġifieri, sal-aħħar tal-leġislatura da se jkun ifisser illi iċ-Children's Allowance se jitla b'450 € għal kull wild. Konkretament, min illum qiegħed jirċievi 450 € fis-sena bħala Children's Allowance, sal-aħħar tal-leġislatura se jkun qiegħed jirċievi 900 € fis-sena għal kull wild. Se naraw ukoll li l-bonus ta' twelid jew adozzjoni għal kull wild jitla għal 500 €. Din is-sena diġà żidnieh b'100 € b'effett dak li ħabbarna fl-aħħar budget u min kienet jirċievi 300 € diġà issa jirċievi 400 € allura se jkun qed jitla għal 500 €. Se nżidu l-in-work benefit b'50 € għal 4 darbiet konsekuttivi li jfisser 200 € żieda fis-sena sal-aħħar tal-leġislatura. Hawnhekk qed nitkellmu wkoll għal kull wild. Se noffru servizz ta' childcare b'xejn għat-tfal kollha, irrispettivament mill-fatt jekk il-ġenituri tagħhom jaħdmux jew le.